Fl-Isptar Mater Dei daħlu fis-seħħ pjani għal kura li jkun hemm bżonn malli l-kundizzjoni ta' pazjent tmur għall-ar. Il-Ministru tas-Saħħa Ġewwed Bela qal li dan il-pjanu frott ta' ħafna studju, diskussjonijiet u taħriġ tal-professjonisti f'Mater Dei. Spjega li għal kull pazjent li jiddaħħal l-isptar qed isir pjan għal trattament speċjalizzat u personalizzat li permezz tiegħu malli l-pazjent jiddaħħal l-isptar, l-ispeċjalisti jaraw x'tip ta' kura personalizzata għandu bżonn biex jevitaw li l-kundizzjoni tiegħu tmur għall-ar. Għalli dawn it-trattamenti jinbidlu skont l-esiġenzi u l-kundizzjoni tal-pazjent. Ma dan il-pjan, ovvjament, biex jiġi attwat, irridu hemm sistema ta' assessjar li hija robusta. U l-isptar qed juża sistema ġdida jgħidula News2, hija sistema Ingliża li toħroġ speċi ta' rendikont ta' il-pazjent f'liema stat qiegħed. U dan it-tip ta' rendikont imbagħad iwassal għat trattament adatt. Spjega li l-politika l-ġdida tagħti s-seta lill-infermiera biex jeskalaw il-kura minnu fih. Għalhekk għandna Rapid Response Team li aħna nixtiequ li jkun jaħdem il-ħin kollu 24/7, bħalissa qed jaħdem filgħodu sa flaxija. Dan huwa tim ta' professjonisti li meta jiġu allertjati li pazjent jista' jiddeterjora mal-ewwel ikunu fuq il-post u jsir dak kollu possibbli biex tieqaf dak it-tip ta' deterjorament. Il-Ministru Bela qal li din l-istrateġija għandha twassal biex fl-Isptar Mater Dei u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jieqaf id-deterjorament tal-pazjenti. Spjega li d-deċiżjonijiet dwar l-eskalazzjoni tal-appoġġ għall-organi jittieħdu fi żmien 24 siegħa minn l-pazjent li jidħol l-isptar u jinvolvi lil pazjent u lil qrabatu fejn ikun possibbli. Temm jgħid li twaqqif ta' dawn il-pjani ta' kura u okkażjoni biex il-Gvern jara fix-xogħol tal-professjonisti kollha fl-isptar li qed jaħdmu biex jagħtu l-aħjar kura lil pazjenti Maltin u Għawċin.